Is-sistema tas-saħħa ta' pajjiżna tinsab taħt pressjoni kbira kawża tan-nuqqas ta' pjanar u viżjoni fit-tul mill-Gvern ta' Robert Abela. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta ndirizza konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-Isptar Mater Dei flimkien ma' deputati Adrian Delija u Stephen Spiteri. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li s-sistema tas-saħħa qed tikrolla u dan kollu minħabba nuqqasijiet tal-Gvern Laburista. Sitwazzjoni li qed toħroġ fid-der fin-nuqqas ta' mediċini hekk kif sallum il-problema tal-mediċini out of stock għadha qed tippersisti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa evidenti li l-Gvern Laburista f'dawn l-aħħar 10 snin kien iffukat biss fuq il-kuntratt illi għamel ma' Vitals u ma rax kif itejjeb is-servizzi tas-saħħa. Għal dawn in-nuqqasijiet irid iwieġeb il-Prim Ministru Robert Abela illi under his watch mhux talli ma sarux kuntratti fraudolenti talli baqa' jħallas il-flus tal-poplu Malti u Awċi u jingħataw lill-steward meta kien jaf għallu l-Awditur Ġenerali għal darba darbtejn li kien hemm nuqqasijiet kbar u kien jaf illi ma kienx qed isir l-investiment għax rabajnejh illi ma sarx sptar ġdid Għawdex rabajnejh li ma sarux dawk l-affarijiet kollha li kellhom isiru inkluż ir-refurbishment tal-Isptar San Luqa u għalhekk dawn in-nuqqasijiet irid iwieġeb għalihom Gvern Laburista irid iwieġeb għalihom il-Prim Ministru. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija qal li mill-mument li fih il-Gvern għamel il-kuntratt ma' Vitals u Stewart, il-poplu Malti beda jinsteraq il-miljuni, total ta' 400 miljun euro li ma ġewx investiti biex jitjieb is-servizz tas-saħħa f'pajjiżna. Dan kif minflok ibbenefika l-poplu benefikaw biss il-korrotti. Adrian Delija fakkar kif meta Abela laħaq Prim Ministru kien wiegħed li se ssir investigazzjoni iżda m'għamel assolutament xejn u sallum il-ġurnata Robert Abela għadu ma ddeċidiex li jiftar proċeduri biex il-flus ninsterqu jintraddu lura. Din is-serqa ta' 400 miljun qed tħalli issa impatt serjissimu fuq is-servizzi tas-saħħa in ġenerali. L-indeċiżjoni ta' Robert Abela qed tħallas għaliha inti. Is-serqa li saret minn Gvern Laburista a favur il-barranin fraudolenti qed tħallas għaliha inti. Irridu naraw b'mod immedjat illi il-flejjes jinġibu lura, l-investiment isir fis-servizz tas-saħħa tagħna u min ġabna f'din is-sitwazzjoni iħallas għal konsegwenzi ta' emilu. Id-Deputat Stephen Spiteri fakkar kif kien Gvern Nazzjonalista li jagħmel l-Isptar tal-Onkoloġija kif ukoll is-servizz tal-POYC. Sostna li min-naħa l-oħra l-Gvern Laburista falla milli jibni sptar ġdid f'Għawdex u sptar għas-saħħa mentali. Dan apparti li l-poplu qed jispiċċar jsofri minn nuqqasijiet tal-Gvern hekk kif pajjiżna tilef 8 snin ta' servizz li kellu jiġi modernizzat. Ma rridux inkomplu naraw Mater Dei ikompli jeleq detriment għal morda tagħna. Irridu naraw illi ġew pajjiżna jkollna aktar sptarijiet mhux il-Gvern issa ġitaru mal-ħajt u qed jikri s-sodot mill-privat. Inkomplu ħalsu mit-taxxi tagħna sabiex nikru s-sodot mill-privat. Irridu naħdmu aħna wkoll b'viżjoni b'saħħitha bi proposti la sallum qegħdin fl-oppożizzjoni ħalli naraw is-saħħa ġewwa pajjiżna ġewwa Malta u Għawdex tkun elevata l fuq.